x'jagħmilha tieħor rint qatt tagħti każ mill-ismu ftit dak li ser ngħid għax dawn mhumiex affarijiet ta' ċart. Ejja naqra ħdejja ħanna millek mistoqsija taf li tagħmilek il-ħsara u nċorta tixtrija tieħodha ttellak ħaj għal dak il-ħin forsi l-għada tinsa kollox imma l-effett jibqa' xbin. Hawn min jipprova biex jagħmel l-esperimenti mela qatt mhu ser jieqa' faxhawn ħafna differenti. L-ewwel tibda b'waħda darb'oħra tieħu tnejn naqra naqra tibda żieqa' sinti ma tkun taf għalfejn tinbidillek il-bordata jaqduk nervi kbar tħares ġewwa mera għajnejk ħomor nar tibda tieħu għalik għal kull ħaġa ta' xejn min jixtieqlek il-ġid mija u tispiċċa fl-idej. Tibda tibda fama dawk li fil-ħazi waqaw warra jiet il-qub dawk li setaw jirranġawk meta t-tisbitċa tamil kollox ħazin jiċri xieġri l-ek ħatma jajdek miskin ġismek jidra l-pirm li jek inti tkompli zid tiħu kem tiħu aktar tkun trid mill-pirm li jattrappad jaġġilla bramma tonqos issa l-vizzju daħal sewwa u forsi ma toħroġ il-paga ma servikx ma taħdimx tkun nar tar minn fejn ħaġġib il-flus xejn ma tara ċar broda kbira ġa ġismek titlef kull kontroll l-aktar persuni għal qalbek titlifhom ukoll tispiċċa ma taħx in-nut tajjeb u l-ħażin tqattas minn minn ħajtek id-detox jew kordin jekk tkompli twebbes rasek u tinsa il-programm darba tiġik ħażina u titfak taħt l-irħam. Nistqajlek ta' id-dan kif jafdaqsek fuq dawn għax kelli ħabib bħalek lillum madu xawn beda pirmla spiċċa b'overdose mill-ar ġiet l-abbulanza imma qaswa sal-isptar jien m'inniex weħed minn dawk li l-ħajja ma ngawdijiex imma naf kif nieħu bażu ħajti ma naħlijiex jekk taf li xi ħaddek m'għandekx tevitaħ sib lil min jgħinu fit-tajjeb igwedaħ hekk ikunu ħbib ta' vera fit-tajjeb fil-ħażin illum inti għadha jiena qalb waħda ma' xuxin qed nipprova nerġa' nfhemmek biex taħsibha darbtejn għax għalija tagħmel x'tagħmel mu ħan daħlu noħroġ xejn.